jekk hemm suġġett li anqal interess u kif ukoll kontroversja, ċertament huwa suġġett tal-asafar. L-asafar li jpassu u kif ukoll ibejtu f'Malta. Magħna fl-istudja persuna li ilu jaħdem dal-qasam għall-aħħar 50 sena. Magħna fl-istudio reporter Joe Sultana. Sajt ta' triq Zakarija il-Bel Valletta jixtru kull tip ta' dem. Kull tip ta' fidda, kif ukoll mapep, veduti jew kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kollha li m'għadhomx jintużaw, muniti jew ingotti ta' def u fidda kollha. Biex tmorru għand sajt, itlu mas-sit tat-teatru fid-daħla tal-Belt Valletta. Duru fuq l-ewwel lemin u mbagħad duru fuq l-ewwel xelluka l-ġotriq Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella Side We Buy Gold. Il-Fortizza Bar and Restaurant ta' Ardus ta' Slima huwa post spazzjuż u ideali għal pizza pasta and grill. Miftuħin kuljum il-11 ta' filgħodu nuru sports live u l-ħadd inservu buffet lunch għall-familja kollha. Naċċettaw private functions u noffru parking privat fuq wara. Ċemplinna issa. Iċ-ċensiment tal-popolazzjoni u id-djar ser isir bejn is-7 ta' Novembru u l-4 ta' Diċembru ta' din is-sena. Iċ-ċensiment jitfadaw fuq il-popolazzjoni, il-familja, ix-xogħol u l-istil ta' ħajja tal-familji Maltin. Sultana, nirringrazzjak tal-ġiet fil-programm. Mhux l-ewwel darba li tqajna biex nitkellmu dwar is-suġġett li ma tistax tgħid li m'intix ossessjonat. Dwaru ossessjoni naħseb li ċertament mhijiex negattiva, hija pożittiva. 50 sena żmien twil. Imma l-assoċjazzjoni tiegħek ma' l-asafar itwal minn 50 sena. Qabel ma niġi għall-iskop ta' din l-intervista wara li ħriġ ktieb l-aħħar ktieb tiegħek flimkien ma' awturi oħrajn. The Breeding Birds of Malta, nitkellmu dwaru iktar tard, program qasir, inti ħafna nies ma jafux kont kaċċatur qabel ma sirt ornithologist u conservationist. Fil-qosor dwar dal-punt. Aktar nassab kont għax il-familja missieri kien nassab u t-tziet tiegħi kien hemm kaċċaturi, u allura meta konna żgħar jiena twilit ġineni Mriku x-xar għawdex, kampanja mhux bħal iżjed milli hemm illum. U ovvjament dak iż-żmien ma kienawx xejn tagħmel li ftoħroġ ma' missierek jew ma' tzijiet għall-kaċċa u l-asafar. U hemm nibtet l-imħabba tiegħi lill-asafar. 50 sena ilu, infatti, kważi 50 sena ilu ftit inqas bdiet is-Soċjetà Ornitoloġika llum Bird Life Malta u inti koħodħu mill-iktar nies attivi, fundaturi, eċetera, eċetera. U dil-kwistjoni tal-istudju tal-asafar. Spiċċat mhux l-istudju tal-asafar ma kif ukoll il-kontroversja biex intom. Allora ma tistudjaw l-asafar, titkellmu dwar il-bżonn tal-ħarsin tal-asafar. Dal-ktieb li ħriġtu juri kemm jista' jkun hawn iktar asafar li bejtu f'Malta kieku ma jkunx hemm l-attività kontroversjali tal-kaċċa. Din hija xi ħaġa li sweeping statement jew hija l-verità? Le, hemm verità. Jiena kif ħadd inti inni minn 1962 mill-ewwel sena tal-Soċjetà Ornitoloġika. Għaliex ma konċ il-fundatur, imma fl-ewwel sena waqqafna il-branch ta' Għawdex. U fl-istess sena li bdiet is-Soċjetà u jiena kont wieħed minnhom. U bqajt imbagħad attiv ġejt Malta u bqajt attiv fis-soċjetà minn dakinhar. Jiġifieri kont segretarju ġenerali. Il-punt mistoqsija tiegħek kienet kieku. Kon ġej għalija. Fil-qosor. Iva, mhux ħaġa naturali dan. Jekk inti kontinwament u dak iż-żmien kien hawn, mhux dak iż-żmien biss, baqa' għandek 12,000 kaċċatur u 6,000 nassab u l-kaċċaturi kienu iktar jisparaw fuq kollox mill-lum għax illum l-affarijiet ġew għall-aħjar. Għadhom ħażiena għax għad fadal ħafna illi jikkaċċaw legalment fuq tajr protett, imma imxejna passi kbar il-qudiem. Għalfej dal-interess tista' tgħid sproporzjonat fl-asafar. M'hawnx post naħseb ieħor fid-dinja. Ieħor fl-Ewropa, jien nitkellmu fuq l-Ewropa biex ma nsemmux id-dinja. Mhux post ieħor fl-Ewropa fejn għandek kaċċaturi daqstant ossessjonati
U waqta daqstant organizzata, għax il-Birdlife Malta ma tatqabbel ma' anka ma' soċjetajiet oħra, hija kbira, hija organizzata u ħafna nies li jistudjaw la safar. Għalfej dal-interess proporzjonat tal-pajjiżna? L-ewwel nett hemm ħafna pajjiżi li huma jinteressa ħafna ruħhom fil-safar, imma qatt ma kellhom din il-kontroversja jew kellhom snin ilu spiċċaw. L-Ingilterra pereżempju, fejn għandek l-akbar numru ta' bird watchers u fejn għandek reserves u kull meta tmur. Fost il-ġimgħa u anke l-ħadd mim li jinbin nies josservaw l-safar. Dil-kontroversja kienet snin ilu u spiċċat huma żmien. Wow, qed tonqos. Jina narali, tonqos. Kiku kelli nistaqsik mis-suqsija forsi li antipat, għax ma tħobx titkellem dwar dal-affarijiet, tant daqstant, kiku ngħidlek li dil-kontroversja baqgħet f'pajjiżna minħabba il-problema politika tal-pajjiżna. Li aħna il-politiċi tagħna jiddejqu jiġu diżu l-fuq. Naqbel miegħek 100%. Naqbel miegħek 100%, hemm m'hemmx tara. Nara la safar m'għandhomx voti, din il-problema. U daqshekk. U jien naħseb li il-partiti l-kbar ukoll jifmu li hemm bżonn li jkun hawn il-ħarsin tal-safar. Kemm kienet importanti l-Unjoni Ewropea dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea għal kwestjoni tal-konservazzjoni f'Malta? Ħafna hux. Dana l-liġijiet li saru tat-206 ġew bbażati fuq dik li ngħidu l-Birds Directive tal-EU. Ejja nduru għall-ktieb. Dal-ktieb mhux ktieb li nkiteb fuq l-istudju ta' sena ta' sitt xhur u bbażat fuq tista' tgħid ir-riċerka matul 20 ta' snin. Apparti l-affarijiet ċari għandna madwar 19-il għasfur li bejgħet regolari, għandna ħafna safar oħra li qed ibejtu Malta fosthom safar li l-Malti ma qas jafu dak li jafuh bħala falkuni. Imma l-isqra, pereżempju, il-Peregrine Falcon, il-Kestrel, għasafar oħra li fir-riservi naturali. X'inhu l-valur ta' ktieb bħal da? X'qed jipprovdi? X'qed jurina ktieb bħal da? Qed jurina żewġ affarijiet. L-ewwel nett li għandna għasafar vera illi bejtu f'pajjiżna. U hemm fejn tista' tistudjhom. Biżejjed ngħidlek li fuq iċ-ċiefa hemm fuq 20 faċċata u fuq il-talbejt hemm fuq 26 faċċata. Iċ-ċiefa għasfur li bejt mal-irdumijiet ta' Malta. Juri wkoll la safar ġodda li bdew ibejtu dal-aħħar 10 snin. Tajjeb? Inti għad studju ta' 50 sena. Aħna morna iżjed li l-hemm għaliex idaħħal ukoll l-istorja ta' dawk li kitbu li ġew qabilna. Aħna daħħalna kollox, kull ma għandu x'jaqsam ma' dawk la safa li bejtu f'Malta u għawdex qiegħed hemm. Ma ħallejna xejn barra. U barra l-istudju li għamilna mid-1962 sallu. Waqt hemm iktar affarijiet interessanti f'dal-ktieb apparti jiġifieri li huwa riċerkati jisu tista' tgħid il-bibja tal-safar li bejtu f'Malta. Dik li ħaġa li affaxxinatni kienu l-istudji reċenti li saru permezz ta' satellita li tagħmlu twaħlu littarment sensors li għandhom xi data loggers. Data loggers fuq safar li bejtu mal-kosta u daw tista' titrakjaw. Tittakjawom littarment. Semmi li kwestjoni per eżempju tal-ċifa. Ejja ngħidu ċifa. Waħda l-ewwel ċifa li ġiet bis-satellite tag, mhux bid-data logger, għal dik xi ħaġa oħra, bis-satellite tag. Dina aħna minnalina li ċiftana kien jasal sa South Africa. Però qegħdin insiru nafu li dawn jaslu sa Senegal, joħorġu mill-Mediterran, idumu ma joħorġu, ġieli joħorġu qabel Novembru ma joħorġux. U jibqgħu neżli mal-kosta. X'distanzi nitkellmu hawn? Bħalissek ma nistax ngħidlek offhand imma minn jifhem jinżlu iżjed minn North Africa l-isfel. Qed nitkellmu fuq littarment kważi 6,000, 7,000 kilometru. Kilometru. Terġa' barra minn hekk, issa skoprejna bid-data loggers u bl-istudju oħrajn illi il-garni konna diġà nafu permezz ta' ċirket li jitlu fil-Black Sea, il-garni kollu tagħna jitlaqu jmur. Fil-Baħar l-Iswed. Immessa pereżempju serna nafu illi pereżempju wieħed mill-ġenituri jaf idum 3 ijiem jixbor l-ikel, jaf jinżel kważi sal-Libja u jerġa' jitla u jitma' l-friħ. Ġifieri huma affarijiet li huma qegħdin niskopru ħafna affarijiet ġodda. L-istudju tan-natura ħafna nies, xi nies jgħidu li huwa kapriċċ li ma jservinix. Inti meta tisma' kumment bħal dak, x'ti rispondi? In-nies għalfejn jitilgħu fuq il-muntanji. Mountaineering, because it is there, jgħidulek. Għalfejn inti, jekk toqgħod ma tistudja tista' ma tilbis il-kravat, għalfejn tilbis il-kravat, għalfejn tilbis ġlek. Jif dan huma mistoqsija li għas kważi nista' nirrispondik, għaliex laqgħet hemm
għandi dritt nistudja. U importanti, għalina importanti ħafna għal-Malta, speċjalment fejn għandek gżira żgħira, popolazzjoni kbira, kull imkien bini u għandna l-kampanja u għandna l-għasafar jridu nibżgħu għalihom, il għaliex għalina, għal uliedna, anke għat-turisti. L-istudju waqgħuk x'imkien, imma inti jekk mill-esperjenza tiegħek li ktibt kemmil darba fuq l-għasafar matul dawn is-snin. Għandek 72 sena. Kieku kellek tikteb dal-ktieb 10 sena oħra. Nixtieq lek ovvjament li jkollok iċ-ċans li tikteb ktieb 10 sena oħra. Kellu bżonn. Taħseb li se tara xi differenza? Nara iva, għaliex l-hemm xin. Aħna rajna differenza f'dan l-aħħar snin. Jiena ngħid illi pereżempju l-kaċċa l-illegali għalkemm li għadha widespread minn ħafna żgħażagħ speċjalment imma għaw ħafna li issa bdew jobdu l-liġi u d-differenza tidher. Tmur il-busket illum tara l-kuċċart. Orrajt għadu jien qatel sal-lum kultant għax il-bira stess ġol busket, sparaw minn ġol nofs il-busket, ġifieri dan il-waħdiet issibhom. U għad fadal daqsxejn widespread f'dal postijiet li mwerbin, imma mexin lejn sitwazzjoni fejn nistgħu ngħidu isma'. Għaw fejn wieħed jieħu pjaċir. Tiegħu kellek issemmi l-iktar punt tista' tgħid interessanti mill-aspett xjentifiku f'dal ktieb. X'issemmi? Hemm ħafna, ma kienx issemmi kieku. Mistoqsija diffiċli għax il-ktieb kollu xjentifiku dak. L-iktar tista' tgħid l-iktar ħaġa li tispikka mill-aspett li Malta offriċ xi ħaġa interessanti. Huwa li tgħallimna li urejna ċertu imġiba tal-għasafar li anke barra minn Malta ma kienu xafu bija, konna diġa kribnija f'xi ħaġa oħra. Pereżempju aħna konna l-ewwel li skoprejna li żippu dak l-għasfur iż-żgħir ikollu żied minn mara waħda, pereżempju jkollu sa ħamsa. Skoprejna li fl-istess sena billi huma tantx għandu ħajja twila jgħix ġieli il-mara li tkun twildet dik is-sena tiġa tagħmel l-ewwel bejt ta' tliet xhur wara fl-istess sena li tkun twildet. Qatt ma kien jaf dik, aħna skoprejnija u hemm ħafna affarijiet oħrajn. U b'dak il-kumment fuq il-poligamija ma l-asfur iż-żippu diversità wkoll diversità kulturali teżisti wkoll fl-għasafar hawn min ikollu raġel u mara waħda hawn min ikollu ħafna nisa. Nerġa' nissuġġirilkom ktieb interessanti. Ma niddej għax nagħmel riklam dwar ktieb li ċertament joffri ħafna l-xjenza u kif ukoll il-knowledge kif jgħidu l-Ingliżi dwar l-għasafar f'Malta. Ningrazzjak tal-li ġejt fil-programm reporter. Ningrazzjak. Sajt ta' triq Zakarija il-Belvalletta jixtru kull tip ta' deħ. Kull tip ta' fidda, kif ukoll mapep, veduti jew kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kollha li m'għadhomx jintużaw, muniti jew ingotti ta' deħ u fidda kollha. Biex tmorru għand sajt, itlu mas-sit tat-teatru fid-daħla tal-Belvalletta. Duru fuq l-ewwel lemin u mbagħad duru fuq l-ewwel xelluk għall-ġotriq Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella Side We Buy Gold. Give yourself a break this Sunday and treat yourself to a 5-star lavish Sunday buffet lunch at the Palace in Slima. For just €25 per person, including free parking. For reservations, please call the Palace on 21-333-444. The Palace. Genuine hospitality, true quality. Qed tfittex fejn tipparkja biex tagħmel qagħdi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 euro u 50 ċentesmu għal satejn u 3 euro għal tliet sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park.